Jekk ikun tmutaw, jekk ikun tmut inti llum il-ġurnata, xi darba ħadd tmut kemm hija umility, kemm hija humbling dis situation. Ir-realtà umiljanti. Xi darba ħadd tmut inti. Ħadal għajnejk u tiftaħhom fl-eternità. Minna Ġesu Kristu ikun aħjar li qatt ma twelid. U Ġesu Kristu mhux qed ngħidlek tkun reliġjuż. Ikollok il-Ġesu Kristu. Tkun vera ta' Kristu. U jekk inti ma jkollokx il-Kristu, qed tgħix għalaw, qed tgħix għat-temporanju u kollox jispiċċa. Kollox jispiċċa. Anke dak li tagħmel tajjeb, kollox jispiċċa. Kollox jgħaddi. Illum mietet jew dal-aħħar ftit sigħat mietet Dolly Parton. Vera kienet famuża madwar id-dinja u għamlet il-ġid. Imma x'ħajibqa' illum fejni? Aħna ħadd 100% ħadd ma jaf fejni, imma nafu li kienet tħobb il-mulej, kienet tħobb il-Ġesu, kellha relazzjoni ta' żwieġ ta' 60 sena, kienet tagħmel karità. Mhux dak li jsalvaħħa, kellha relazzjoni ma' Kristu Ġesu. U dak li jsalvak. U jekk inti llum jagħtaw eżaż aħwa. U mhux qed ngħidlek reliġjon, mhux għax tgħidlek jew tiġi revolva jew tmur xi knisja, tibda bil-tindaqa' ma' Ġesu. Għalhekk kulħadd ibaxxi rasu u jekk dal-persuna hija inti u tgħidli pastor nixtieq illum nibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Jekk dan vera int qegħda talba minn qalbek warajja sa stess ngħidlu mulej Ġesu. Grazzi tal-imħabba tiegħek. Nemmen fik. Inti li bentalla l-ħaj, inti mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawm minn tiegħek, inti fdejtni. Ġesu, għejni biex ngħix għalik millum il-qudiem. Imlini bl-Ispiritu Santu. Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Nemmen li inti tassew li bentalla. Inti tassew is-sala fuq is-salib. Inti tassew ħallas għad-nubit kollha tiegħi. U ma t-tielet jum rġajt Ġesu xtajt. Mulej millum il-qoddim, għejni biex insir nafek iktar, għal-glorja tiegħek missir, f'isem Ġesu Kristu. Amen. Għal-kopji, kulħadd jaqbad it-fit, kopja bdu it-fit. Għabad it-fit u għajdet talba mulej, fl-imkien. Għedlu missi għaddis. Illum bħala kopja. Nix nitolbok il-barka tiegħek speċjali fuq ħajjitna, fuq dan iż-żwieġ. Ejna mulej. Inti li dejjem kont magħna, ejna mulej biex inkomplu nimxu fl-arfin tiegħek, fil-biża tiegħek, u dak kollu li nagħmlu bejnietna bħala miż-żewġin. Mulej nagħmluh bik f'ħsibijietna biex noġbu lilek mulej. Użana biex ninkoraġġu koppji oħrajn. U fejn aħna mulej niżbaljaw għejna biex nirranġaw anka fejn aħna għandna bżonn nirranġaw, sew l-ewwel qabel kollox għal mertu tiegħek u għal glorja tiegħek. U sew ukoll għal ġid tal-partner u tal-mara u raġel tiegħi. Mulej niddikjaraw li Ġesu Kristu għal mulej fuq iż-żwieġ tagħna. U bierek id-dar tagħna u l-familja kollha tagħna f'isem Ġesu Kristu. Għas-singles, kulħadd għadawk intom singles. Mulej qadis. L-ewwel qabel kollox nirrikonoxxi li inti Ġesu s-sit tiegħi u l-mulej tiegħi. Għalkemm jiena single, illum naraf mulej li it's okay li nista' nkun single. Mulej jekk inti trid li jiena nkun miżżewweġ ma' mara jekk jien raġel, jekk huma raġel jekk jiena mara. Mulej għatini l-grazzja tiegħek bedni mir-relazzjonijiet żbaljati. U għatini l-grazzja Ġesu biex inkun mulej ir-raġel u dik il-mara li sejħt li nkun l-ewwel qabel kollox għalik. B'raġel jew mara mihom jew mingħajrhom jien nkun il-persuna li inti sejħt li nkun għalik. Grazzi mulej li jiena komplut fi Kristu Ġesu u ma jonqosni xejn. Jekk inti mulej tażel li tagħtini mara jew ir-raġel ta' ħajti, mulej grazzi li tgħinni biex inkun l-aħjar li nista' nkun għalik u għalihom. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Amen. Grazzi mulej. Amen, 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 amen. Aħwa, narawkom jekk is-sibt li ġej. Grazzi tal-li kontu magħna, skużam tal-li għata d-dawl, imma narawkom xorta waħda. D-dawl jaqpa jammar fik. Narawkom it-sibt li ġej.